Fost il-250 miżura li tħabbru fil-budget hemm dawk indirizzati lil persuni b'diżabilità. Il-Gvern irid isaħħaħ u jħares id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità sabiex jassiguralhom l-integrazzjoni sħiħa tagħhom fis-soċjetà. Sabiex dan isir il-Gvern ħabbar 6 miżuri. Is-sena d-dieħla il-Gvern se jinvesti sabiex jagħti servizz ta' guardianship lil persuni b'diżabilità intellettwali. Dan huwa servizz li jgħin biex jitnaqsu l-possibilità ta' abbużi fuq dawn il-persuni. Se jiżdiedu n-numru ta' postijiet fid-day centers 200 għal 600. Għal dan il-Gvern qed jivvota s-somma ta' 900,000 euro. Dawn il-postijiet qed jinħolqu biex persuni b'diżabilità jieħdu sehem f'attivitajiet u jagħtu kontribut. It-tielet miżura hija dwar l-Aġenzija Support li se tingħata allokazzjoni ta' 400,000 euro sabiex ittejjeb il-kundizzjonijiet fir-residenzi għal persuni b'diżabilità li tmexxi fil-Fgura, Ħalkirkop, Limtarfa, Witinajn u Bormla. Il-Gvern se jiffaċilita wkoll l-espansjoni tas servizzi residenzjali oħra li tagħti l-Aġenzija Support billi jiġu allokati 400,000 euro oħra. Fil-budget ħabbret ukoll żieda fl-allowance ta' tfal b'diżabilità. Bħalissa l-allowance li jingħataw hija ta' 16 euro u 31 ċenteżmu fil-ġimgħa. Din l-allowance li minna jibbenefikaw 815 il-persuna se tiżdied għal 20 euro fil-ġimgħa. Dan huwa sinjal konkret lil dawn il-familji li wliedhom huma priorità għal dan il-Gvern. Miżura oħra importanti għal persuni b'diżabilità hija dik tat-taxxa tat-trasferiment causa mortis. Din se titneħħa kompletament għal kull proprjetà li titħalla lil persuni b'diżabilità f'każijiet bona fede. Il-Gvern irid li jnaqqas il-ħsibijiet tal-ġenituri ta' persuni b'diżabilità dwar meta dawn jiġu nieqsa. Għal dan il-għan il-Gvern beda bl-istudji u tħejjiet sabiex matul din il-leġislatura jwettaq il-proġett Soċjetà Ġusta, fejn il-ġenituri ta' persuni b'diżabilità ikunu jistgħu jserħu moħħhom illi uriedhom se jkunu qegħdin jiġu integrati fil-komunità fid-djar residenzjali meta huma jiġu nieqsa.